Il-bniedem li Simon Busuttil għażel biex ikun kap eżekuttiv tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista daħħal mijiet teluf ta' euro minn ħatrit li ngħata fi żmien il-gvern ta' Lawrence Gonzi. Wara li Lawrence Gonzi sar Prim Ministru, Brian St. John kien maħtur f'karigi importanti u kien meqjus bħala wieħed mill-aktar persuni viċin l-eks Prim Ministru. L-iktar li tħallas kien bejn l-2009 u l-2013, meta bħala kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi kien daħħal ma' 80,000 euro fis-sena. Fil-fatt fuq medda ta' 4 snin u nofs daħħal ma' 380,000 euro minn din il-kariga. Dawn inkludu salarju bonuses oħra. Oriġinarjament Brian St. John kien jaħdem mal-Mita, imma fl-2006 kien issekondat mal-uffiċċju tal-Prim Ministru fejn finqas minn sentejn daħħal 76,000 euro. Mal-Prim Ministru Gonzi St. John kien koordinatur tal-politika. Fil-fatt, meta riċentament inħatar bħala kap eżekuttiv, kritiċi ta' Simon Busuttil qalu li l-kap il-ġdid qed jibqa' mdawwar bl-istess nies li kellha madwar tmexxija ta' qabel. Intant, kalkoli ta' kemm Brian St. John ilu jaħdem fi 3 karigi pubbliċi, jiġifieri mal-Mita, l-FMS u l-OPM, juru li daħħal madwar 800,000 euro.